Fl-2023, it-Teatru Manuel qed igawdi minn żieda qawwija fil-popolarità tiegħu u tal-produzzjonijiet li jittellaw fih. Dan jiġduh ċifri tal-ewwel 7 xhur ta' din is-sena, jiġifieri minn Jannar sa Lulju li kiseb dan l-istazzjon. Fil-fatt jirriżulta li f'dan il-perjodu it-Teatru Manuel laqa' fih udjenzi li jlaħqu b'kollox aktar minn 39,000 persuna. Dan huwa ammont sustanzjali b'mod speċjali meta jitqabbel mal-att ta' udjenzi li attendew fl-istess teatru matul is-sena li għaddiet kollha. One News u informat li fl-2022 kien hemm ma' 22,000 persuna li attendit fit-Teatru Manuel fuq perjodu ta' 12 xahar, jew aħjar ma' 18,000 inqas minn dak irreġistrat bejn Jannar u Lulju li għaddew. Fil-waqt li konferma dawn ir-riżultati pożittivi f'reazzjoni lil One News, il-kap eżekuttiv ta' Teatru Manuel Edward Zammit attribwixxa dan is-suċċess għal diversi fatturi, mhux l-inqas għall-irkupru b'saħħtu li t-teatru jinsab għaddej minnu b'investimenti infrastrutturali u saħansitra fir-riżorsi umani. Dan minn barra investimenti ieħor li ħares l-ambjent biex it-Teatru Manuel ma jkunx biss pjattaforma l produzzjonijiet tal-ogħla livell, iżda wkoll wieħed ekonomikament u ambjentalment sostenibbli biex bekk kull suċċess irendi fit-tul. Jirriżulta li d-domanda l-produzzjonijiet bħal dawk li jittellaw fit-Teatru Manuel qiegħda dejjem tiżdied fejn il-konkurrenza għalihom qed tkun tajba ħafna, kif spjegalna l-kap eżekuttiv Edward Zammit. L-ammont ta' akkomodazzjoni turistika żdiedet ukoll u dan ukoll qed jirriżulta fiktar turisti li qed jiġu fiq it-teatru. A case in point kien dis-sena f'Marzu li għadda kellna l-opera reġgħet irritornat li t-Teatru Manuel, kellna t-Toska fejn rajna tista' tgħid full house f'kull performance li kellna. U kellna ħafna propju turisti li daħlu minn ġol bibien u biex jaraw din il-produzzjoni. Zammit kompla jispjega kif id-domanda minn barra qed tistaqsi għal produzzjonijiet oħrajn u saħansitra qed isiru bookings minn qabel waqt li barranin qed iżuru pajjiżna wkoll propju għal dawn it-tip ta' avvenimenti. U temm jgħid li jinsab ottimist tal-ġejjieni tat-Teatru Manuel kif se jibqa' pjattaforma li toffri lill-artisti u fuq kollox lill-udjenzi l-ogħla livelli possibbli. Mill-lenti aktar wiesa tkellimna mal-Ministru responsabbli mill-qasam kulturali ta' pajjiżna dwar il-viżjoni li għandu l-Gvern għal dan is-settur. Qed inkomplu nsaħħu wkoll il-prodott li pajjiżna joffri mhux biss għall-familji Maltin li jmorru u jaraw dawn il-performances u jaraw dawn l-affarijiet artistiċi dan sbieħ manka t-turisti tagħna li jiġu f'pajjiżna u igawdu l-kultura, l-arti u l-kreattività li l-kreattivi tagħna tant huma bravi fiha. Aħna se nkomplu ninvestu biex inkabbru l-udjenzi biex insaħħu l-kwalità tal-prodott kulturali u dan ikompli jinferex fost il-familji Maltin u Għawċin u n-niskola li ġu jżuruna. Sa dan it-tant bħalissa Teatru Manuel għaddej b'ħidma ma taqta' xejn biex f'Ottubru li ġej jagħti bidu għal programm artistiku ieħor mimli taħt il-ħarsien tad-direttur artistiku tal-Manuel Adrian Mamo.